Net News jista' jikkonferma li ħames skejjel tal-Ingliż għalqu l-bibien tagħhom wara d-daqqa li ħadu kawża tal-pandemija tal-COVID-19. L-iskejjel tal-Ingliż għadhom sal-lum għaddejjin bit-tagħlim online minħabba r-restrizzjonijiet li kienu daħlu fis-seħħ f'Marzu li għadda. Wara diversi twissijiet li dawn l-iskejjel se jkunu affettwati bil-kbir, il-Federazzjoni li tirrappreżenta l-iskejjel tal-Ingliż f'pajjiżna ikkonfermat li ħames skejjel kienu sfurzati jagħlqu. Kelli mal-felt imqaltina li dan l-għeluq jirrifletti l-gravità tas-sitwazzjoni u l-problemi kbar li kienu qed iħabtu wiċċhom magħhom. Daw l-iskejjel kienu ilhom għal diversi ġimgħat jiddiskutu mal-awtoritajiet dwar pjan għal dan is-settur. Iżda minkejla qatt ma' uffiċjali tal-gvern jidher ċar li dawn għadhom fl-għama dwar it-triq il quddiem. Fl-assenza ta' direzzjoni mill-gvern dwar kif dawn se joperaw, il-felt qed tisħaq li s-settur se jiftaħ mill-ewwel ta' Ġunju meta pajjiżha mistenni jerġa' jilqa' it-turisti. Dan kif sa issa qatt m'għandhom ebda konferma ta' meta jistgħu jerġgħu jilqgħu studenti b'mod fiżiku. Feltim qalet li l-iskejjel tal-Ingliż diġarġevew aktar minn 10,000 booking għall-bqija tas-sena, bil-possibilità li dawn il-bookings jitħassru jekk is-settur ma jiftaħx mill-aktar fis possibbli.